Minkejja li jissaddew ġranet sħaħ mir-rapporti tal-Awditur Ġenerali dwar il-Memorandum of Understanding li l-Gvern u Vitals iffirmaw ħalli l-kumpanija tingħata 3 sptarijiet pubbliċi, sal-lum bqajna biss biskit li jtarrax mill-Prim Ministru Robert Abela u sħabu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija waqt messaġġ li wassal fuq Net Television. Matulu fakkar kif dan il-ftehim qed ifisser €250,000 kuljum għal pajjiżna. Ftehim li bih il-Gvern ta' Robert Abela qed jibqa' jażel lil barrani minflok saħħet il-Maltin u l-Awċin. Biskit tagħhom bin-nuqqas ta' azzjoni, bin-nuqqas li jġorru responsabilità, qegħdin jażlu li flok jipproteġu lil Maltin, iżommu ma' kumpaniji barranin li qegħdin jisirquna 250,000 kuljum. Minna l-oħra Adrien Delija tenna d-determinazzjoni tiegħu li kompli impenja ruħu fil-qorti ħalli jara li 3 sptarijiet jerġgħu ikunu tal-poplu kollu. Dan qed jagħmlu għax jemmen li s-saħħa tibqa' priorità. Is-saħħa tal-poplu tagħna tibqa' priorità għax jekk ma jkollniex poplu b'saħħtu, laqas jista' ikollna ekonomija b'saħħitha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li bemilu il-Gvern ta' Robert Abela qed jażel li jibqa' jżomm lil pajjiż sħiħ marbut b'kuntratt skandaluż. Dan meta nafu li l€250,000 kuljum jistgħu jintużaw ħafna ħjar. Minnaħa l-oħra, fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu aktar minn xahar li propona żieda ta' 3 ijiem leave għal frontliners li għadhom qed jiġġieldu bla nifs kontra l-coronavirus. Iżda anke dwar dan, Robert Abela għażel li jibqa' siket. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm li wasal iż-żmien li bħala pajjiż ninaqdu flimkien kontra l-politika tal-ħabi u tal-kriminalità fejn minflok nażlu politika għan-nies.